4,000 euro hija s-somma miġbura mill-Festa ta' Citru li seħħet fl-ewwel ħadd ta' Fer ġewwa Villa Franzija. Min din is-somma miġbura mid-donazzjonijiet ta' dawk kollha li attendew, 3,000 euro marru għal dar il-Kaptan fil-waqt li 1,000 euro oħra marru kif tradizzjonalment isir fil-Festa ta' Citru lill-Knisja ta' Ħal Lija. Nirringrazzja ħafna lill-poplu kollu ta' Ħal Lija kif ukoll il-poplu kollu ġenerali li jogħġbu jiġi ġewwa Villa Franzija nhar il-ħadd li għadda. Nirringrazzjahom għax huma ġew u taw ukoll dik xi ħaġa żgħira. B'hekk bl-ammonti li taw stajna nagħtu donazzjoni sabiħa llum lil dar il-Kaptan. Kif ukoll biex nżommu ma' tradizzjoni se nkunu qed nagħtu donazzjoni daqsxejn aktar mis-soltu lill-Knisja ta' Ħal Lija biex tkun tista' tirrestawra wkoll il-pitturi tagħha. B'hekk din is-sena permezz ta' kollaborazzjoni tas-Sinjura Michelle Muscat u l-volontira tagħha flimkien mas-Sindku ta' Ħal Lija, din il-festa kienet ferm iktar ta' suċċess mis-snin ta' qabel. U ringrazzjament imur għaliex din l-attività ħedimna verament tajjeb, kellna kollaborazzjoni sħiħa u anka irrid nirrikonoxxi li kważi minn kellet nużaw il-villa tal-Prim Ministru. Mrs. Muscat ġiet nħossuna vera komda lix kważi qed tidina qgħidu nintom x'tixtiequ u aħna ngħinukom dak kollu possibbli. Verament kien hekk nirringrazzjawha u jalla il-ħidma tagħhom tibqa' sejra hekk. Is-suċċess ta' din l-attività skont Michelle Muscat ma kienx biss li din is-sena ser jibbenefikaw iktar nies mill-fondi għaliex inġabru aktar flus iżda suċċess ukoll għaliex il-poplu nata l-opportunità li jżur Villa Franzija. Mart il-Prim Ministru ringrazzjat l-istaff ta' dar il-Kaptan għall-impenn u d-dedikazzjoni li juru ta' kuljum mal-klijenti ta' dar il-Kaptan. Minnaħa tagħhom il-management u l-istaff ta' dar il-Kaptan ringrazzjaw lis-Sinjura Muscat tal-li oġġaba tażel l-organizzazzjoni tagħhom bħala benefiċjarja tal-Festa ta' Citru u tal-li qajmet aktar kuxjenza dwar dar il-Kaptan u s-servizzi li din id-dar toffri. Fil-fatt, dar il-Kaptan tilqa' mal-250 persuna fiħdana. Dar il-Kaptan hija dar għal persuni b'diżabilità, noffru servizz